L-Istitut tal-Edukazzjoni nieda prospektus ġdid tal-edukaturi li jixtiequ jitħarġu aktar fil-professjoni. Il-kap eżekuttiv tal-Istitut Joanne Grima spjegat li edukaturi differenti se jkunu eliġibbli skont il-kwalifiċi li diġà għandhom, inkluż l-allima supply li jixtiequ jkunu allima regolari. Fl-istess ħin anke persuni f'karrieri oħra li jixtiequ b'xi mod jagħtu sem fil-qasam edukattiv. Din is-sena l-Istitut se joffri 11 il-baċellerat fosthom fl-edukazzjoni fiżika, fil-bioloġija u fis-saħħa u sbuħija. L-applikanti jistgħu jażlu wkoll minn 11 kors offrut f'livell maġisteru. Allima kwalifikati diġà jistgħu jażlu wkoll minn korsijiet akkreditati iqsar li se joffri l-Istitut biex itejbu kompetenzi partikolari bħal kif għandhom jagħtu attenzjoni partikolari lil tfal bl-awtiżmu fil-klassi. Noffru wkoll servizz ta' persuna li tmur fil-klassi tgħix ir-realtà mal-alliem li qed jiġi fil-korsis tagħna ħalli jkun jista' jifhem li dak li qed jiġri parti mill-kors huwa verament prattikat u possibbli fil-klassi stess. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici qal li dan huwa t-tieni prospektus edukattiv li tnieda din il-ġimgħa, iżda dan huwa primarjament għall-edukaturi. Qal li dawn il-korsijiet se jagħtu għodda ġodda lill-allima li eventwalment jgħadduhom ukoll lill-istudenti biex javvanzaw fit-traġitt edukattiv tagħhom. Jiena nemmen illi l-Istitut tal-Edukazzjoni qed jagħmel xi ħaġa illi hija tajba ħafna li qed jinvesti fil-progress, fit-tisħiħ tal-ħiliet tal-edukaturi tagħna li aħna tant grati lejhom tax-xogħol tajjeb ħafna li jagħmlu għal uliedna u għal uliedna. L-applikazzjoni se jiftħu fl-20 ta' Mejju li ġej u fil-15 ta' Mejju l-Istitut se jmexxi sezzjoni informattiva virtwali fuq is-sit elettroniku tiegħu. Dawk interessati għandhom jidħlu fuq is-sit ife.gov.mt biex jirreġistraw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.